Il-Ministru Tonio Fenek qal li ħass li għandu jagħti żieda lil persuni vulnerabbli wara żidiet fil-prezzijiet tal-enerġija. Saħaq li matul dawn l-aħħar xhur kellu pressjoni mill-MCSD biex tingħata xi forma ta' għajnuna li l-Ministru ma kkonfermax li kien hemm forma ta' qbil dwar kif ser tingħata. Tonio Fenek qal li żieda fil-pagi mhijiex soluzzjoni. Qal li minn dan il-kumpens se jibbenefikaw 34,000 familja u 62,000 persuna dipendenti fuqhom. Ik-kwota kif kull familja vulnerabbli ser tingħata 70 euro f'sena waqt li kull persuna dipendenti b'esklużjoni tal-kap tal-familja se tingħata 35 euro. Tonio Fenek qal li l-familji li se jibbenefikaw minn din l-għajnuna huma dawk li tiġawma intitolati għal benefiċċji soċjali. Meta mistoqsi għalfejn il-benefiċċju ma natax lill-familji kollha, il-Ministru tal-Finanzi qal li jekk il-Gvern jgħin lil kulħadd b'pajjiżna jispiċċa fl-istess sitwazzjoni tal-Greċja. L-għajnuna totali li se tingħata lil persuni vulnerabbli se tammonta għal 4 miljun euro. Dawn se jingħataw f'forma ta' ċekkijiet lejn l-aħħar ta' Settembru li ġej.